Kien gvern laburista li ta' 400 miljun lil Vitals u Stewart fil-waqt li l-poplu ma taħ xejn. Huwa proprju għal din ir-raġuni li l-Partit Nazzjonalista tikompli jistinka ħalli nġibu lura l-400 miljun li ħarġu bħala parti minn din is-serqa sabiex il-poplu għal darb'oħra jerġa' jirbaħ. Dan intqal mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħamis filgħodu indirizza attività soċjali fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Attività li matula Bernard Grech spjega kif se jkompli jaħdem sabiex in-nies iħarsu lejn il-Partit Nazzjonalista bħala gvern alternattiv, partit li kapaċi mill-ġdid isaħħaħ id-demokrazija ta' pajjiżna, jagħti ġustizzja xierqa kif ukoll ikabbar l-opportunitajiet. Bernard Grech fakkar ukoll fl-iżviluppi fil-kamp laburista, hekk kif Joseph Muscat qed jissemma li jista' jikkontesta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Bernard Grech stqarr li Robert Abela tinkwieta dwar din l-elezzjoni u li Joseph Muscat irid jikkontesta x'qed jinkwieta li jispiċċa l-ħabs. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm billi ringrazzja lin-nies għall kontribut tagħhom fil-programm speċjali li twassal fil snin Edifene Kadami u stqarr li bid-donazzjonijiet u appoġġ tan-nies matul is-snin il-Partit Nazzjonalista tikompli jissaħħaħ.